Allum imxejna wara xbija ta' Ġesu, tar-Redentur. Nistidinkom biex nitolbuh għad-don tal-paċi fid-dinja. Biex tieqaf ir-reba, tieqaf il-vjolenza, jieqaf il-qtil tal-innoċenti. U jkollna jien ta' sliem u paċi. O Ġesu Redentur tagħna, ħelna lina u jieqaf magħna. Fl-isem tal-Missieru, tal-Iben, tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidina Ġesu Kristu l-imħabba Alla u l-aqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom il-koll. U miegħek ukoll. Kemm aħna x-xurtjati li nistgħu nirrikorru għand Ġesu fid-diffikultajiet tal-ħajja tagħna, fin-nuqqasijiet tagħna, biex jaħfrilna d-nubietna. Ejjew illum inħallu l-kelma Alla tfehmna kemm hu sabiħ li nersqu lejn Ġesu. B'dawn il-ħsibijiet ejjew narfu ħtijietna ħan niċċelebraw il-misteri qaddisa. Aħfrilna mulej ta' kemm warrabna il-ħniena tiegħek. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Aħfrilna mulej Ġesu ta' kemm ma rafniex lilek fil-ħajja tagħna ta' kuljum. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Aħfrilna mulej ta' kemm ma ħallejniex il-kelma tiegħek tibnina u tmexxina. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna d-nubietna, iwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Għatina mulej li naqdu bla qiegħda r-rieda tiegħek biex il-poplu għaddej tiegħek f'din il-ħajja jikber dejjem fit-tieba u fil-att bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qarim il-ktieb tan-Numri. F'dak iż-żmien l-Iżraelin telqu minn ħdejn il-muntanja Ħor mat-triq tal-Baħar tal-Qasab biex jeħduha bid-dawra mal-art ta' Edom. Imma l-poplu dejjaq jimxi u beda jgerger kontra Alla u kontra Mosè. Għala tellajtuna mill-Eġittu biex immutu fid-deżert. M'hawnx ħobsu lanqas ilma, aħna xbajna b'dan l-ikel ħafif. U l-mulej bat srib velenużi f'nofs il-poplu u bdew jikdmuhom u mietu ħafna mill-poplu ta' Iżrael. U l-poplu marant Mosè u qalulu, dinibna għax tkellimna kontra l-mulej u kontra tiegħek. Itlob lill-mulej ħajwarrab is-srieb minn fostna. U Mosè mar jitlob għall-poplu. U l-mulej kellem lil Mosè u qallu, għamel serb tal-bronz u warbulah bħal stendart u kull min jingidem u jħares lejh ifiq u jgħix. U Mosè
għamel serb tal-bronz u warbulah bħal standard. U ġara li kull min kien jikdmu s-serb kien ħares lejn is-serb tal-bronz u kien ifieq u jgħix. Il-kelma tal-mulej. Inroddu ħajr lil Alla. Mulej, isma' it-talba tiegħi. Flimkien, mulej, isma' it-talba tiegħi. Mulej, isma' it-talba tiegħi, ħatasal għandek l-għajta tiegħi. Taħbix wiċċek minni f'jum id-dwejjaq tiegħi. Ressaq widintek lejja, meta nsejjaħlek fittex weġibni. Flimkien, mulej, isma' it-talba tiegħi. Ħajkollhom il-ġnus il-biża' ta' ismek, mulej, u slaten kollha tal-art il-biża' tas-sebħ tiegħek. Meta l-mulej jerġa' jibni lil Sion u jidher fis-sebħ tiegħu u jisma' t-talb tal-mitluqin, ma jistmelx it-talb tagħhom. Flimkien, mulej, isma' it-talba tiegħi. Jinkiteb dan għan-nisel li għad jiġi u poplu ġdid għad ifaħħar lill-mulej. Il-mulej iħares l-isfel mill-għoli tas-santwarju tiegħu u jittawwal mis-sema lejn l-art biex jisma' l-krib tal-irsiera biex jeħles il-dawk li huma għall-mewt. Flimkien, mulej, isma' it-talba tiegħi. Iż-żerrija hi l-kelma ta' Alla, il-bidwi u Kristu. Min isib lilu ikollu l-ħajja ta' dejjem. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelu skont San Ġwan. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien Ġesu qal lill-Fariżej: Jiena mmur u intom għad tfittxuni, imma għad tmutu fid-dnub tagħkom. Fejn sejjer jien intom ma tistgħux tiġu. Qalu l-Lut: Jaqgħu se jneħħi ħajtu bidejh dan. Għax qal: fejn sejjer jien intom ma tistgħux tiġu. U Ġesu qalilhom: Intom minn hawn isfel u jiena ġej minn hemm fuq. Intom nies ta' din id-dinja, imma jien minix ta' din id-dinja. Kif għedtilkom jien, intom tmutu fid-dnubietkom, għax jekk intom ma temnux li jiena hu, tmutu fid-dnubietkom. U int min int? Staqsewh. Weġibhom Ġesu: dak li ili ngħidilkom sa mill-bidu. Għandi ħafna xi ngħid fuqkom u x'nikkundanna fikom, iżda dak li batni jgħid il-verità u jien ngħid lid-dinja dak li smajt minn għandu. Huma ma ntebħux qed jgħid u jkellimhom fuq il-missier. Għalhekk Ġesu qalilhom: meta terfgħu il fuq il-bin il-bniedem, imbagħad tarfu li jiena hu u li minn rajja ma nagħmel xejn, imma li nitkellem skont ma allimni l-missier. U minn batni huwa miegħi, ma telaqnix waħdi, għax jien dejjem nagħmel dak li jogħġob lilu. Meta tkellem hekk, kienu ħafna dawk li emnu fih. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek, Kristu. Naħseb ġieli segwejtu xi partita futbol u pereżempju jkunu ħerġin il-plejers ta' Romem mill-gate biex jidħlu fil-ground u jroddu s-salib malajr. U tgħid ara, jemmen b'xi ħaġa dan. Jew inkella jiskurja gow u tarah iħares les-sema u jrott salib. Tgħid Marelli, dana imdorri jew jemmen. Imma jien nistaqsi. M'għandix dritt niġġudika ngħidwa kif inhi. Irrott is-salib għax jemmen jew għaliex qisha bħal jitlob li jkollu l-lucky charm
Tafu x'inhi lucky charm? Jiġifieri xi ħaġa li inti jekk tagħmilha jew jekk iżommha se jkollok il-luck, se jkollok ix-xorti tajba. Imma s-salib mhuwiex lucky charm. Nilbsu slaleb u kbar u żgħar u ta' kull forma u ta' kull ħaġa u narawhom sbieħ. Imma s-salib mhuwiex lucky charm. Is-salib huwa s-sinjal tar-rebħa tal-ħażin tat-tajjeb fuq il-ħażin. U biex narfuh irridu kontinwament narfu minnu Ġesu li kien imdendel ma' dan is-salib. Għax is-salib waħdu ma jagħmilx sens. Is-salib jagħmel sens bil-korp ta' Ġesu fuqu, bil-ġisem ta' Ġesu fuqu. Għalhekk anke l-Knisja Kattolika dejjem insistiet li l-kroċifissi jridu jkunu mhux sempliċement salib injama imma bil-kurċifiss fuqu, bil-korp fuqu. Għax fuq kollox irid ifakkarna dak li llum talbu fil-Vanġelu u int min int. Iħarsu lejn Ġesu u ma jarfuhx. U l-tweġiba ta' Ġesu hija din, dak li jieni ngħidilkom sa mill-bidu. Ġifieri aħna nafu minnu Ġesu, suppost. Aħna nafu li Ġesu mdendel ma' salib mhuwiex lucky charm. Imma huwa ix-xbija li tidher tal-imħabba t'Alla li ta' ħajtu għalina. Xbija tas-salib imma mhux li fiha jidher Ġesu kienet dik li qrajna fuqha fil-ktieb tan-Numri. Meta kien jikdimhom is-serb u jħarsu Alla li l-imbierek ikkmanda lil Mosè biex jagħmel serb ma' għowda tas-salib. U kull min iħares lejh isalva. Għax dak is-serb imdendel mas-salib kien ifakkarhom li huma għamlu l-ħażin u fuq is-salib dan se jfisser fidwa. Ix-xbija ta' Ġesu imdendel ma' salib. Però Ġesu imdendel ma' salib ma kienx dak li gidem lin-nies u qatilhom. Imma x-xbija ta' Ġesu mas-salib kien dak li hu ta' lilu nnifsu għall-imħabba tagħhom. U din hija d-differenza bejn dak li qiegħed naqraw mill-ktieb mill-Antik Testament fil-ktieb tan-Numri li s-serb mas-salib huwa xbija u d-differenza ta' Ġesu fuq il-Kalvarju imdendel ma' salib li mhuwiex xbija imma hija realtà tal-imħabba tal-Alla għalina. U għalhekk għedtilkom fil-bidu li s-salib u li trott is-salib mhuwiex lucky charm. Ma qed tagħmel stqarrija ta' fidi. Meta tħares lejn is-salib, meta tilbes il-kurċifiss, int qed tagħmel stqarrija ta' fidi. Dan hu Ġesu li jiena rrid nikber fl-imħabba tiegħu. Ġesu fil-Vanġelu llum San Ġwan l-aħħar paragrafu jgħidilna hekk. U meta terfgħu il fuq il-bniedem imbagħad tarfu li jiena hu u li minn rajja ma nagħmel xejn imma li nitkellem skont m'allimni l-Missier. Jekk aħna narfu l-Ġesu li huwa liben Alla u narfuh fuq is-salib, allura qed narfu l-kelma tal-Missier li hija kelma ta' mħabba. U kelma kontinwa, mhux ta' darba u spiċċat. Kull darba li nħares lejn is-salib jien qed nifhem li Ġesu Alla l-imbierek il-Missier qed jgħidli daqshekk inħobbok. Li tajt il-libni l-Ażiż biex ikun imdendel għalik fuq is-salib. Daqshekk inħobbok. Nitolbu l-mulej li narfu din il-verità kbira. U li kull darba li nħarsu lejn il-kurċifiss nindunaw
li yidejh miftuħa huma ta' mħabba għalija u għalik. Ejjew nitolbu l-mulej li anke l-Knisja tibqa' twassalna biex narfu il-misteru ta' mħabba tas-salib. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Id-dinja, il-mexxejja tad-dinja, biex ma jpoġġux slaleb li ma jifdux ta' gwerer u inġustizzji. Imma jarfu ħalli isalvaw bit-tmexxija tagħhom in-nies mis-slaleb ta' dawk li jridu jgħadduhom mill-martirju. Ma nħallux il-gwerer l-inġustizzji jibqgħu jkunu is-slaleb tad-dinja. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għal kull min huwa għaddej minn mument diffiċli biex jaraf li fis-salib fl-imħabba talla Ġesu msallab isibu l-ferħ u l-faraġ. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għal ħutna l-mejtin li għaddew minn din il-ħajja, l-ħajja ta' dejjem, ħalli għalihom issa jiddi id-dawl ta' dejjem. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għalina l-koll biex narfu fis-salib tal-ħajja il-fidwa tagħna. Għax fuq kollox fuq is-salib hemm Ġesu li jibqa' ikun għalina għajn ta' faraġ, sliem u barka. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna, inti msallab għalina kont ta' għajnuna u fidwa. Aħna rridu nibqgħu narfuk u nibqgħu ngħixu f'din l-imħabba tiegħek, int li jintalla u tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tagħna ikun joġob il-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej mnidejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Nofrulek mulej is-sagrifiċċju tas-sliem biex fil-ħnina tiegħek taħfrilna dnubietna u tmexxi l-qlub tagħna li m'għandhomx mistrieħ bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. U niżu ħajr u nirringrazzjaw lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. U sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid għas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullum kien inroddulek ħajr. Għax bil-passjoni tibnek li salvatna, il-bnedmin kollha għarfu jħossu li għandhom jistqarru l-kobor tiegħek meta bil-qawwa tal-għaġeb tas-salib sar ħaq mid-dinja u feġġet is-seta ta' Kristu msallab. Għalhekk mulej aħna wkoll mal-anġli u l-qaddisin kollha tiegħek infaħruk u b'ferħ kbir intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli ta' smewwiet. Imbirek min ġej fisem il-mulej, osanna fil-għoli ta' smewwiet. Qaddis tas-sewint mulej intlajn ta' kull qdusija, qaddes għalhekk nitolbuk daw l-offerti bil-barka
tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien ser jingħata biex minn rajh ibati ħal ħobs radlek il-ħajr birek qasam taħ li d-disċipli tiegħu u qal: ħudu kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara l-ikla ħal-kalċi reġa' ratt il-ħajr taħ li d-disċipli tiegħu u qal: ħudu ixorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi tagħna. Salvana int o Salvatur tad-dinja, bis-salib u l-qawmin tiegħek inti fdejtna. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajra xoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk u miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha wettaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Leon, mal-Isqof tagħna Charles, l-Isqof Joe li qed jgħinu, mal-Ministri u l-poplu tiegħek kollu. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk, wagħti lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġini Mqazza l-Omtalla Marija, San Giuseppe l-Apostli, San George Preka, il-Bejati Maltin u l-Qaddisin kollha li għexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu kif għallimna l-mulej Ġesu. Narfu li Alla mhuwiex ġbija imma huwa tassew missier li jħobbna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddas ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiba u l-ħnina tiegħek, il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna, l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek. Inħallilkom islim, natikom islim tiegħi, tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u l-għaqda li jint trid fiha, inti li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Mill-qalb inselmu u nagħtu l-paċi l-xulxin l-aħwa. Ħaruf Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina.
ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina, ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja atina l-paċi. Danu l-ħaruf talla, danu li neħħi id-dnubiet tad-dinja. Ħenjina aħna li mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma tistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt kelma waħda u ruħi tkun mfejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Ħatina u Alla li tista' kollox, li naħsbu bla qiegħda fuq il-ħwejjeġ tas-sema biex dejjem jistħoqqilna nirċievu id-doni qaddisa tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Ibarikna Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Nejxu dejjem fl-imħabba u l-paċi ta' Kristu. Inroddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem tal-quddiesa tal-lum. It-talba ta' Rużarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u Newsbook Malta, jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Infakkarkom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha bix-xandir tal-quddies jista' jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lil Arċidjoċesi ta' Malta u iktbulna li d-donazzjoni tagħkom hija għal dan il-għan. Aktar dettalji jinsabu fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Ejja Spiritu Santu imla qlub ta' daw l-adolescenti li qed jitħejjew biex jirċievu s-sagrament tal-Krisma tal-Isqof. Għatihom il-għerf biex jarfu t-triq it-tajba, il-qawwa biex jimxu f'din it-triq u l-ferħ li jimla l-qalb ta' kull min jgħix fid-dawl tiegħek. Għamel li blajnuna tiegħek ikunu dawl għal sħabhom, għal familji tagħhom u għal komunità kollha. Bi Kristu Sidna. Amen. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben
tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tana ismak tal-btana ħlesejna wieqaf magħna. Glorja l-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Sant. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna, għalik jismak tal-btana Ġesu, li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubietna, ħarisna minn nar tal-infern, ħulġenna l-erwieħ kollha u wejn il-dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. L-ewwel misteru tad-dbatija, meta Sinjur Ġesu Kristu għamel l-orazzjoni fl-ort wereq l-araq tad-dem. B'sirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, jekk titejn kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-denni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Amen. Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Amen. Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna, għalik jisma' tal-btana Ġesu, li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubietna, ħarisna minn nar tal-infern, ħulġenna l-erwieħ kollha u wejn il-dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tieni misteru tad-dbatija, meta Sinjur Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna u hemm ifflaġellat. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, jekk titejn kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-denni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Amen. Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa
mbirak il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, mbirak il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, mbirak il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, mbirak il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, mbirak il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, mbirak il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, mbirak il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, mbirak il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria l-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma talbtana Ġesu, li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu, aħfrinna dnubitna, ħarisna minn nar tal-infern, ħul ġenna l-erweħ kollha u għejn il-dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. It-tielet misteru ta' dbatija, meta s-Sinjur ta' Ġesu Kristu kien inkurunat bil-kuruna tax-xewk. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikulli titint kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina, u la ddaħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, mbirak il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, mbirak il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, mbirak il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, mbirak il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, mbirak il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, mbirak il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, mbirak il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Amen. Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, mbirak il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, mbirak il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Amen. Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa,
mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja għal-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma talb tagħna Ġesu. Li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubietna, ħarisna minn nar tal-infern, ħul ġenna l-erbieħ kollha u għejn il-dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Ir-raba misteru tal-batija, meta s-Sinjur Jesu Kristu kien mobb bis-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek, tiġi saltnatek kulli titint kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkint fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Amen. Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkint fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkint fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Amen. Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkint fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkint fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkint fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkint fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkint fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Amen. Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkint fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Amen. Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkint fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja għal-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma talb tagħna Ġesu, li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubietna, ħarisna minn nar tal-infern, ħul ġenna l-erbieħ kollha u għejn dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Il-ħames u l-aħħar misteru tad-dbatija, meta s-Sinjur Jesu Kristu kien mislub fuq is-salib u wara 3 sigħat ta' agonija miet għalina u għal dnubietna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek, tiġi saltnatek kulli titint kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkint fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Amen. Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkint fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkint fost in-nisa,
مبارك الفرط tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, mbarek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim Amen. għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, mbarek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, mbarek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim Amen. għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, mbarek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim Amen. għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, mbarek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, mbarek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Amen. Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, mbarek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria l-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' l dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna. Għalik jisma talbtana Ġesu li twilet għalina, u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu, aħfrinna d-nubitna, ħarisna minn nar tal-infern, kull ġenna l-erbeħ kollha, u għin il-dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Slim għalik Sultana, om tal-ħnina, ħajja ħlewwa u tama tagħna. Slim għalik li lek ngħidu għaliex aħna it-turufnati u li teva, li lek nitniedu aħna li nibku nolfu f'dan il-bit ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, daw għalina dawk l-għajnejn tiegħek u tal-ħnina. Urina wara dan it-turufnament lil Ġesu, frott imbirek tal-ġuftijek, o ħanina, o pija, o ħelwa, o verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa u l-bżonnijiet tiegħu, xirna li jinti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, jekkulli titint kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina u la ddaħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka int fost in-nisa, mbarek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Gloria Amen. l-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' l dejjem ta' dejjem. Amen. Niftakru fl-erwieħ ta' ħutna, għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. Jistrieħu fis-slim. Amen. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. Jistrieħu fis-slim. Amen. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. Jistrieħu fis-slim. Amen. Litanija, mulej ħniena, Mulej ħniena, Kristu ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena, mulej ħniena, Kristu smana, Kristu ismana, Kristu il-qatt tal-btana, Kristu il-qattal btana, missier eternalla, ħenna lina, Iben Alla li fdejt id-dinja, ħenna lina, Spiritu Santu Alla, ħenna lina, Trinità qaddis Alla wieħed, ħenna lina, imqazza Marija, itlob għalina, imqazza Alla, itlob qazza għalina, xebba ta' xbejbiet, itlob għalina, om ta' Kristu, itlob għalina, om tal-Knisja, itlob għalina, om tal-ħniena, itlob għalina, om tal-grazzja Talla, itlob għalina, om li żjed safja, itlob għalina, om li żjed nadifa, itlob għalina, om muxebba, itlob għalina, om bla teba, itlob għalina, om li tistħoq kull imħabba, itlob għalina, om tal-aġeb, itlob għalina, om tal-parir it-tajjeb, itlob għalina,
għalina. قوم ta' min ħalaqna. Itlob għalina. قوم ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għaqal. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħniena. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka tar-rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob għalina. Kewba ta' Filodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-midinbin. Itlob għalina. Faraġ tal-migranti. Itlob għalina. Faraġ tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnista mingħajr l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella fis-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rożarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Aħfrilna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenna lina Itlob għalina qaddisom Alla. biex ikun jistħoqilna dak li wedna Kristu. Għatilina għaddija tiegħek mulej Alla, nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħ fil-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni, nkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. San Mikil Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida, kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-dimonju. Irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa, int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema. Itfa bil-qawwa tiegħek fil-qiegħ tal-infern li x-xitan u l-ispirti ħżina l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfien tal-erwieħ. Amen. San Giuseppe, slim għalik ħarris tal-feddej, warus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek il-libnu, fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi, kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlalna l-grazzja, l-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Bastian Martri, Itlob għalina. San Turrokku, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publio, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beato Nazio Falzoni, Itlob għalina. Beata Adeodata Pisani, Itlob għalina. Qaddisin kollha ta' Alla. Itolbu l-Alla għalina. Li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek. Hekk li nħossu bla qiegħda fina dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem.
ikun imbierek Alla, imbierek l-isem imqaddes tiegħu, imbierek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem. Imbierek l-isem ta' Ġesu, imbierek l-qalb qaddisa tiegħu, imbierek id-dem għażiż tiegħu, imbierek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Artal, imbierek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbierek l-kbirhom Talla Marija Santissima, imbierek l-imqazza u immakulata konċezzjoni tagħha, imbierek it-tluq glorjus tagħha fis-sema, imbierek l-isem ta' Marija Verġni Uom, imbierek San Giuseppe Arus Kastissimo tagħha, imbierek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.